F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-kantawtur Ivan Grek. Għal Ivan il-lejla ħatkun roller coaster ta' emozzjonijiet u nostalġija. Għax waslu fidejna ammont kbir ta' ritratti antiki ta' Ivan. Ħafna minnhom x'inħajjarhom żgur ser jibqa' bla kliem, però rrid nisma' l-emozzjonijiet, ir-rakkonti kif ukoll il-memorji li dawn ir-ritratti jġibulu. Niltaqgħu ma' Ivan minn hawn ftit ieħor għax prime time ħajbdissa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenienti. Experience life with Bridgepoint. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time bħallum xar eżatt inkunu qegħdin infakru jum il-ġimgħa l-kbira, ġifieri min jaf kemm minnkom bħalissa għaddejjin bl-aħħar preparamenti għal dik ix-xirja li jkollok bżonn biex imbagħad tipprepara il-figolli. Ftakar li għal figolla perfetta għandek bżonn ħafna ħin u ħafna paċenzja, ġifieri tħallix għall-aħħar. Wasal il-ħin biex inlaqqakom mal-mistieden tiegħi tal-lejla, vuċi ikonika għal pajjiżna. Nilqa' miegħi lill-kantawtur Ivan Grek. Kif inti, Ivan? Is-sera tat-tajba. Grazzi tal-aċċettajt l-istadina. Grazzi tal-istadina. Tista' takkomoda ruħek jiena ħammur posti u bħal tradizzjoni dejjem nirreġistra l-mistednin tiegħi. Isem u kunjom? Ivan Grek. Ivan Grek. Data ta' twelid? 6 ta' Jannar. Għal-kes ħadd iċċelebra? 1969. 1969. Iġveri għalaqt 54. 54. Kon kolazzjoni tajba belta. Fejn it-timwila, Ivan? Pietà, però mill-Isla. L-Isla, residenti? Residenti palissa Marsa Xlok. Marsa Xlok. Professjoni? Mużiċist. Mużiċist. Ivan, bil-mużika tiegħek temozzjona ħafna n-nies. Imma temozzjona ruħek malajr jew le? Iva, ħafna. Fil-fatt intrasmetti f'dak li nikteb u noħloq. Ġeneralment il-mużika tiegħi minn emozzjonijiet tiġi. Għalik il-lejla għandna ħafna ritratti antiki, ħanoħduk f'memorji differenti, rridu nisimgħu rakkonti differenti u ħanoħduk f'fażijiet differenti minn ħajtek. Nibdew naraw l-ewwel wieħed, naraw naqra fejn ħammorru, ħanaraw l-ewwel ritratt. Kont telab il-water polo, Ivan? Iva, żgur, fl-80s, fil-bidu tal-80s, kien hemm tim ta' water polo li kienu għaddu tim ta' water polo, bdew jgħidu żgħażagħ li wara xi nofsinhar nomu fix-xemx, ġifieri fil-għaxija morru water polo wkoll. Kienu nġabru ħafna żgħażagħ dak fejn kont nipprattikaw, Ivan? Ix-xatt tal-isla bejn il-gabbani biex niftehmu ġo nofs ix-xatt kważi u dak iż-żmien ma kien hemmx il-marina. Allura l-pitch kienu jarmawh hemmhekk bil-last jġibuhom max-xatt fil-għaxijiet. U dom telab, Ivan? Naħseb minna 4 snin, ġifieri, u għalkemm ma konniex fit-top league, konna fit-tieni league u konna nilagħbu ħafna drabi u morru f'pitches differenti, noħdu sen f'kompetizzjonijiet, sfortunatament ma dux. Aħna naraw ir-ritratti, ma nafx hekk rajni x'tajjeb jew le, imma naħseb rajna fuq wieħed mir-ritratti lill-attur Rej Attart. U żgur kien jiena fil-water polo Rej mill-Isla wkoll. Rej Iva, Rej daqsxejn ikbar minni, allura kien ma' seniors, aħna konna ma' tfal dak iż-żmien, ma fi żmien sena ġifieri tlajna magħhom, imma Rej u l-familja tiegħu ħbib tagħna trabu kien jiġi għandna u jiena mmur għandhom. Min kellu l-itwar karriera fil-water polo inti jew? Naħseb it-tnejn l-istess, dħalna meta bdew u ħriġna meta spiċċa, ġifieri. Ma kienx twil, 4 snin ġaġek. Qed jgħidu li għandna ritratti ieħor Ivan tiegħek, ħa naraw naqra f'liema rakkont ħammorru.
Ġurnata speċjali immens. Fejlt, għajt ma Bono tal-YouTube. Jiena minn sentejn noqgħod Dublin, il-mara tiegħi kienet taħdem ġewwa Dublin u minn sentejn għalkemm ġeju sejjer ġifieri kont qatt żmien hawn xorta, però konna noqogħdu Dublin u jiena dejjem ix-xewqa tiegħi minn jiena qiegħed ġo band minħabba l-YouTube. Għandek ammirazzjoni kbira. Kbira, fis-sens meta rajt il-Bono fl-80s, fil-bidu tal-80s, jagħti x-show, l-emozzjonijiet, il-passjoni mal-band tiegħu għad kont inkanta waħdi fil-festivals u hekk għad naħseb jiena nixtieq inkun ġo band, għax hemm xi ħaġa li hija maġika meta tiġi s-saħħa tagħhom flimkien. U meta konna Dublin dik kienet l-aħħar ġurnata mbagħad minna sentej Londra minħabba xogħol tal-mara. U rajtu fl-aħħar ġurnata. L-aħħar ġurnata qabel tlaqna inżilt Hanover Studios hemmhekk fejn U2 jagħmlu ħafna rehearsals u ġiru saru recordings hemm u hekk huwa sinonimu ma' U2 Declare. Qiegħed Hanover kwi u ma dejjem jgħidulek issaqsi min ikun hemm jgħidulek le mhux qegħdin hawn. Imma xi ħadd li kien jaf qal hemmhekk qegħdin. Stennew titilqux, ħafna minnhom telqu bajna nistennew. Waslet l-informazzjoni. Waslet l-informazzjoni u bajna nistennew hemmhekk u f'daqqa nibdu naraw karozza ġejja u jitlu. Allura qegħdin hemm żgur. U mbagħad qabel telqu ġifieri 3 sigħat wara morna noqgħdu xi ħaġa morna lura u ħurġin intqajna ma' Bono waqaf ikellimna tajtu fl-xkun ta' likjer Malti u veru tal-ħin. Iġveri dak il-ħin pratikament kelli għax dak ma il-manager tagħhom ta' dak iż-żmien, Paul McGuinness, kien joqgħod Malta. Missieru kien RAF pilot u kien joqgħod St. Andrews u jaf kien qalli il-manager tagħna u jekk ma żejn ġat qajt mal-manager tagħhom. Għandna ritratt ukoll, ma nafx hekk l-istess manager li qed tirreferi għalih. Suppost għandna ritratt li kien qiegħed jidher ukoll ftit ilu jekk mhux sejjer żball. Li qiegħed jidher wara r-ritratt le da Bob Geldof, dawn huma ċelebritajiet oħra li rajnik magħhom. Li għamilu performances magħhom meta ġew Malta. Pajn fil-fatt Enrique Iglesias ġi darbtej u stidinna wara dak James Blunt. ħafna minnhom ovvjament konna supporting act tagħhom u tkun esperjenza li tiftaħ għalihom Baljoni. Għawa kien naraw ta' kumpanja l-Baljoni. Kanta Marigold magħna. Ma'kom, mhux hekk. Kien ħaġa emozjonanti ħafna x'Baljoni kien il-favorit tal-mama tiegħi u l-diska Marigold miktuba l-mama tiegħi. Allura kienet xi ħaġa emozjonanti immens. Ivan, ħunna wara l-kwinti ta' wirja importanti. Meta jkollok wirja importanti l-minuti ta' qabelek qabel ma titla' fuq l-stage, teqpa soċjevoli u attenzjoni. Teqpa soċjevoli iva ma moħħok ikun biex titla' u ftit qabel dawk l-aħħar 10 minuti tkun tittoqgħod għalik waħdek u gear up u tiftakar tgħid ma rridx ninsa dik u għat li mhux ħanagħmel hekk illum u importanti whatever u tikkarga ruħek biex titla' hemmhekk u titla' f'dinja oħra. Il-park huwa dinja oħra, għalija hija d-dar. Imma l-emozzjonijiet li toħroġ hemmhekk u għax inti meta tkun ktibt is-songs tiegħek u qed ikantawhom min nies lura lejk hija l-isbaħ emozzjoni li tista' tħoss. Hekk kont se ngħidlek min jaf. Li tkun ktibt affarijiet li huma personali. Ħafna mill-emozzjonijiet li tkun tfajt ikunu in between the lines, ġifieri mhux fil-linja li qed tikteb propja, tkun fisser xi ħaġa oħra. Dak huwa sabiħ li tkun ħadd awtur. U nies jagħmluha tagħhom, jista' jkun li ħadd ieħor qed jaħseb li hija love song. Mentri mhijiex laf kellem fuq in-nifsi jew fuq xi ħaġa oħra li m'għandix taqsam ma' imħabba kif nafuha, ma' nies jirrelataw u jagħmlu l-mużika tagħhom li hija l-iktar ħaġa maġika li toħroġ mill-mużika, li ssir id-diska ta' kulħadd. Marigold ma baqax tiegħi, hija personali. Pero ma baqax tiegħi għax tant kantajta f'avvenimenti u tant kantaw għan-nies u li ma taqpax tiegħek u mbagħad ixxerjajta man-nies. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Ivan, għan iktar ritratti, iktar rakkonti. Ħanaraw issa xi jmiss. L-aħħar li kien hawn Ġozett qalt li Ivan litteralment kiber miegħi. Vera. Aħna kważi kollha konna mużika
fid-dar, ġviri familja mużikali ħafna, nannu kien magician u l-mamma kienet tħobb il-mużika, allura nizlet fuqna. Josette bdiet fil-medja kmini, fis-sens qabli kienet kanta, ta' kienet żgħira baqgħet tuħosem fil-festivals, eċetera, eċetera, mbagħad saret announcer u preżentatriċi u personalità ġviri li kienet magħrufa ħafna għaw Malta, waqt li qed nikber jiena. Id-destin rrid li jiena għext ma' Josette u ma' Normin kważi 12 sena. Il-ċajta bej sħabi u bej il-band kienet mort għal-ftit u bajtem 12 sena. Pero isma' Josette għalt li l-min jaf kemm ktibt kanzunetti fuq il-pjano tagħhom. Iva, ħafna, u it-tfal ta' Josette Davinja u Jasmin ġifiri trabbow miegħi u konna xerjaw il-mużika flimkien, pero kellhom pjanu partikolari li kien ftaraġġ li titla fuq biex tmur kamra tas-sodja, u titgħaddi minn dijaħ dijaħ. U jiena kollha minn dijaħ niftħu naqra u nagħmel nofsija. Sempju Everyday Song. Everyday Song, Come to You, ħafna mill-hits, 3-4 mill-hits ikbar. Tiftakar li ktibtom hemmhekk. Fuq dak il-pjanu. Illum il-ġurnata intu Josette titkellmu kuljum. Nitkellmu spiss ħafna, però l-ħajja tagħna hija ovvjament maġla u nixtieq li nitaqgħu nitkellmu iżjed ma' Josette u kemm mal-familja llum taf kif aħna, ġifieri kulħadd gas down kif jgħidu għaddej ġismu, però parti minn ħajti inrott li dan għext ma' Normin u Josette jienu ma' tfal tagħhom, ġifieri kien naqisna familja waħda ġifieri u neqpa grata l-omri. Ivan, ħammarru għal-waqfa żgħira ta' reklami, kif niġu lura għan iktar ritratti, ġifieri ħanaqlaw iktar memorji u rridu nisimgħu iktar rakkonti. Eqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida. Speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fihx stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun, made with love. Kun, made with love. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura għal-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-kantawtur Ivan Grek. Semmejna ħafna rakkonti lajna ħafna ritratti antiki, però Eva ma nistax ma nikkummentax fuq uħud mill-aħħar wirjiet li kellek, l-isbaħ wirjiet li kellek flimkien mal-kwajer tal-Voka. Is-sena li għaddiet kienet biżi ħafna wara l-Covid, ġifieri għadt il-band tiegħi u bdiet nagħmel solo performances complete, ġifieri kelli waħda kbira ħalaxa u kelli waħda kbira għawdex. Ma fost dawn il-performances kelli xi ħaġa li kontila ħajti nispira li nagħmilha u rrid nagħmel konsert ma' choir ġewwa l-Manuel. U konti li naħsibha kontrajt il dan il-choir li huma l-Voka choir li huma magħmul minn dilettanti u minn li mhux xogħol għalihom huwa hobby, imma il-qalb li jpoġġu fiha u l-passjoni u l-enerġija pożittiva tajba li għandhom bejniethom magnet, kalamita, ġifieri tant ħadd gost li fil-fatt minna l-Manuel kien sold out u għamilna wkoll in-Notte Bjanka ġewwa Pjazza Teatru Real. Ivan, taqbel miegħi li kif tasal il-mużika mingħand choir tesprimi emozzjonijiet differenti
minn kif tasal mużika b'mod Iżjed normali. jieħdu dimensjoni oħra, is-songs, insiex għandek 40 ruħ, qed jagħtu album ukoll u qed jagħtu l-wirja tagħhom u l-fatt li ħafna mis-songs kienu songs tiegħi u li qed nagħmilhom mal-choir u ma ġifieri għamluhom bil-qalb għax insertaw li l-maġġoranza minnhom ukoll ifollowjaw ħafna l-Winter Moves u x-xogħol tiegħi. Literalment jieħdu l-ħajja. Iva, naħseb kienet il-highlight ta' dis-sena tiegħi u ħanaħdmu ħafna iktar flimkien ġifieri għax l-enerġija u il-feel good factor li jkun hemm fihom da performance isir xaġa bar minnaw, selmilhom minnaw il-foka kollha. Ivan, wasal il-ħin biex naraw ir-raba u l-aħħar ritratt tal-lejla, ħanaraw naqra fejn ħammorru. Literalment, meta bdejtu l-band, Winter Moves, kontu għadkom tfal, literalment. Jiena dħalt fil-band 1985, ġiviri 15, u ma kienu ġajlhom 3 snin flimkien, ġiviri jiena kontu żgħir minnhom, però. Dawk l-ewwel ġranet, kif tirrakkuntom hekk, x'memorji għandek? Fimni, dak iż-żmien kienet avventura inkredibbli, u inti konna morna naraw minn doqqu lill-band li kienu qabel, ġifieri, lis-Serp u lil-Joseph Rizzo. Is-Serp u Joseph kienu l-fundaturi tal-band mill-Isla, tinsiex. U tinsiex li dak iż-żmien ix-xena kienet marbuta ma' tinje, ġifieri ħafna mill-bands li kienu marbutin ma' tinje u jdoqqu tinje u jintaqgħu tinje. Aħna konna daċi outsiders, għax mill-kottonera u l-oħra tal-port. U wieħed mill-iktar benzi konna ndoqqu mużika oriġinali mill-bidu. Issa dak iż-żmien ma kien hemm radios popolari bħalma u llum, kien hemm radio wieħed u biex tirrekordja mhux bħallum, ġifieri tonfoq ħafna flus, qed tifhimni ġifieri kienet aħna bdejna għax kollu l-evolviment tal-mużika speċjalment Malta, rajnieh jikber jinbidel, bands jiġu u jmorru. Aħna minna kunċert ta' 30 sena anniversarju fi 2015, u għamilna żewġ kunċerti wara, ma mbagħad ħassejna li l-band għandu bżonn break, sħabi ħassu li hemm bżonn pawża, però ma waqafniex hawn, ġifieri qatt nerġu nagħmlu xi ħaġa oħra. Ivan, l-ammont ta' titli li ksibtu bħala band, I mean, impossibbli toqgħodhom biss 6 jew 7 darbiet best band fil-Malta Music Awards, rajnikom fuq il-palk ma' żmiet bħal Elton John, Bryan Adams. Però minn dawn l-esperjenzi kollha, mill-ġranet kollha li għandek li qattajt mal-band, li huma l-iktar memorji li toss? L-isbaħ memorji huma żewġ kunċerti kbar li għamilna aħna. Ġifieri l-Waterfront fejn kien hemm il-fuq minn 8,000 ruħ. Wow. U għadna dan huwa l-ikbar mument ta' ħajjitna ma nistax ikun aħjar, bad sentej wara għamilna il-Fosos illi waħdek tinsiex għax inti il-Fosos kien mimli b'ħafna nies, imma l-fatt li ġewwa l-Winter Moves biss u għas-songs tagħna biss ma kenniex guests u ma kenniex tifhimni u beħlas, kien l-ikbar kunċert għadu sal-lum fl-istorja tal-mużika Maltija. Qabel kien hemm bands oħrajn li kellhom 5,000, 6,000, imma aħna kellna 8,000 fil-Waterfront u fuqhom u 10,000 fuq il-Fosos. Dawk għalina huwa il-peak għax in-nies ġew għalik għad-diski tiegħek u għal xejn iżjed, allura hija huwa achievement li diffiċli ħafna tirrepetih, però jibqa' fil-memorji tagħna f'qalbi għal dejjem. Dak huma il-peak tal-karriera tiegħi. Ivan, grazzi għamna tal-ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, però iktar grazzi tal-emozzjonijiet li l-mużika tiegħek irnexxiela titrasmetti. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, fil-fatt grazzi għal Fior di Vita għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti ta' bacon li meta tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ toma perfetta kif ukoll grazzi għal jogurt tiegħek titlaq minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin, tgħid naturali biex tispiċċa l-ġurnata tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Sky Spirit Fitness Center għalik għandna voucher sabiex meta tixtieq inti tista' tidħol fir-rutina ta' fitness tiegħek tkun tista' tmur f'dan il-post state of the art u żgur li l-workout tiegħek ikun wieħed li tibqa' tiftakar. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi u nfakkarkom li jekk għandkom kelb jew kelba d-dar anzjani irridu narawhom, irridu nisimgħu fuqhom. Għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina OptiAge. Jekk il-kelb tagħkom għandu l fuq minn 7 snin, ibatulna ritratt tagħhom,
irrakkontawna ftit żejra x'esperjenza qattajtu flimkien jew inkella kif iġibu ruhom id-dar u dak ir-ritratt u r-rakkont li tibatulna grazzi għal Purina OptiAge jista' joħroġkom rebbieħa. Qed nistenna ritratti tagħkom tal-klip tagħkom permezz ta' Facebook jew inkella Instagram ownbonnici.tv biex issibuni faċli ħafna. Nawguralkom il-lejl tajjeb, grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u niltaqgħu għada tinsewx fit-8 u 10. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.